Eluf kbar ta' Maltin bejn il-ġimgħa u l-ħadd qasmu lejn Għawdex f'dak li x'aktar xkien fost l-aktar tmiem il-ġimgħa impenjattiv għall-kumpanija GoZo Channel sa minn kmien il-ħadd filgħodu l-eżodu tal-Maltin lejn Għawdex ħoloq ħafna xogħol għall-vapuri tant li l-kumpanija bdiet tħaddem ukoll bla waqfien ir-raba' vapur li ssieħeb fil-flotta tagħha fl-aħħar xhur. F'ħinijiet minnhom inġema serbu twil ta' karozzi mill-Marfa sal-Pont ta' Ċirkewwa. F'kummenti ma' One News il-President tal-Assoċjazzjoni Turistika ta' Għawdex Joe Muscat qal li minkejja l-kesħa x-xoq il-għadam li laqtet il-Gżejjer Maltin l-aħħar tmiem il-ġimgħa tas-sena ġibet folol kbar lejn Għawdex u mistenni jkompli jilqa' aktar nies bejn it-tnejn u tlieta għal attivitajiet li qegħdin jittellaw brabta ma' lejlet l-ewwel tas-sena. Qal li għas-settur turistiku f'Għawdex il-perjodu tal-miliet sar importanti ħafna u mistenni mill-operaturi turistiċi għawċin dan għax hija ġimgħa ta' attivitajiet li fiha jkun hemm ħafna xogħol li jgwadanjaw tajjeb minnu. Il-weekend li għadu kif għadda f'Għawdex kien hawn irrapportat numru kbir ta' nies li qasmu bejn il-Gżejjer illi dawn ukoll komplew joħolqu bl-attività turistika fil-Gżira Għawġija. Qal li t-temp ukoll għenu permetta biex tiżdied l-attività ekonomika f'Għawdex. L-istabbilimenti għawċin irrapportaw ukoll li kellhom business tajjeb kemm fil-weekend li għadda kif ukoll jidher li il-lejliet l-aħħar tas-sena u l-bidu tas-sena ukoll l-istabbilimenti turistiċi għawċin mod speċjali dawk li joffru l-akkomodazzjoni qegħdin jirrapportaw li għandhom ukoll perjodu li huwa biżi wkoll. Is-Sur Muscat qal li għalkemm kif mistenni n-numri mhumiex daqs tas-sajf huma numri tajbin għal perjodu tax-xitwa. Qegħdin nitkellmu wkoll fuq perjodu illi ikun hemm iktar konċentrazzjoni tas-suq domestiku, iktar milli tas-suq barrani. Għalkemm is-suq barrani ukoll hija tifittex il-Għawdex għal dan iż-żmien tal-miliet għaliex il-kampanji li qegħdin isiru, l-attivitajiet li qegħdin jiġu organizzati f'Għawdex irnexxielna biex ngħidlek impinġu lil Għawdex bħala l-gżira tal-miliet. U qiegħda ssir anke promozzjoni barra b'mod speċjali taksazzjoni ta' Bethlehem Fansilem sabiex qegħdin inġibu wkoll turisti barranin f'Għawdex f'dan il-perjodu li huwa pjuttost diffiċli fil-bidu tal-istaġun tax-xitwa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.